Okay, here are the 10 nominees for Best Motion Picture of the Year. Jitħabbru nomini għall-Oscars 2025. Wara li tħabbira kienet diġa posposta darbtejn minħabba nirien f'Kalifornja. Fost l-atturi nominati fil-kategorija ewlenin, Cynthia Erivo u Ariana Grande għal-parti li interpretaw f'Wicked, Demi Moore għal The Substance, Timothée Chalamet għall-interpretazzjoni tal-karattru prinċipali ta' Bob Dylan fil-film A Complete Unknown u Zoe Saldana fil-parti ewlenija fil-film Emilia Perez. Carla Sofia Gascon ser tnaqqax ukoll isimha bħala l-ewwel attur transgender li qatt kienet innominata fl-istorja tal-Oscars. In-nomina ta' Gascon li rebħet ukoll premju fil-Festival ta' Cannes hija fil-kategorija tal-aqwa attriċi għal parti li interpretat fil-film Emilia Perez bħala baruni ta' droga fil-Messiku li tiddeċidi li taħrab din il-ħajja u tibda ħajja ġdida fl-istess waqt li qed twettaq tranzizzjoni fil-ġeneru. Il-musical bil-lingwa Spanjola li qed jixxandar fuq Netflix irċeva wkoll iżjed ta' nomini, 13. Dan huwa wieħed mill-iżjed ta' nomini fl-istorja tal-Oscars, fil-waqt li Wicked, ibbażat fuq il-musical popolari tal-West End u Broadway u The Brutalist, it-tnejn irċivew 10 nomini kull wieħed. In-nomini tal-Oscars tħabbru wara li Golden Globes dawn jitqisu bħala indikatur importanti għal mod kif ikunu ser jintrebħu l-Oscars. U dawn spiċċaw f'erba' rebħiet tal Emilia Perez, inkluża l-aqwa attriċi f'parti sekondarja, għal-wirja ta' Zoe Saldana, u anke l-aqwa produzzjoni fil-kategorija tal-aqwa musical. L-Oscars ta' din is-sena se jsiru fit-2 ta' Marzu, waqt ċerimonja spettakolari f'Los Angeles.